Lanqas laħqet għaddiet ġurnata mill-bidu tas-sena li fit-toroq Maltin ma kenniex fatalità. Żagħżugħ Mosti tilef ħajtu propju fl-ewwel jum tas-sena wara li kien involut f'inċident b'mutur ftit qabel l-10 ta' bil-lejl. Fi vjal Indipendenza fil-Mosta karozza tat-tip Suzuki misjuqa mir-raġel ta' 39 sena minn Haddingli u l-mutur misjuq minn żagħżugħ ta' 26 sena kellhom impatt qawwi. Membri tal-Protezzjoni Ċivili u t-tim mediku kienu majta biex jagħtu l-ewwel għajnuna u żagħżugħ ittieħed l-isptar Mater Dei fejn sfortunatament ftit wara ġie ċertifikat mejjed. Mal-ħin ħarġet l-identità tal-vittma, Matthew Azzopardi, żagħżugħ li kien ibiħħi s-saħħa u l-ors tiegħu kienu il-karozzi u l-muturi. Fil-fatt fuq il-profil tal-Facebook tiegħu jispikkaw żewġ ritratti, wieħed tal-mutur li bih kellu l-inċident kif ukoll ieħor bl-elmu bil-barnuża tal-miliet. Mal-ħin bdew deħlin għexieren ta' messaġġi li wrew is-soba telfa ta' dak li sa ftit tal-jiem qabel kien magħhom qed igawdi l-festi tal-miliet u l-ewwel tas-sena. Kif jixed dan ir-ritratt li Matthew tella huwa stess fil-miliet kien maħud minn sħabu li bħalu kienu jaqsmu l-interessi dwar il-karozzi u l-muturi. Fost dawk fir-ritratt kien hemm Anton Farrugia li kif qalilna Matthew kien bħal ħuħ li qatt ma kellu. Matthew għalija kien wieħed mill-eqreb ħbieb tiegħi, jien kont qisu hija. Matthew ltqajna b'ċikka u minn dak iż-żmien law dejjem baqa' ikun miegħi u jien miegħu nsifru flimkien biex intelqu. Konna ħbieb kbar, dejjem flimkien, weekends flimkien, fost il-ġimgħat flimkien, ġifieri Matthew għalija kien familja, kien jidħol id-dar, ġifieri qisu tiegħu id-dar tiegħi stess. B'ton miksura l-aħħar Anton qasammana l-aħħar sigħat li fihom ra li sieħbu mimli ħajja, imbagħad il-mument li sar jaf li dak li ftit tal-ħin qabel kien sieħbu f'din id-dinja, issa sar parti mill-memorja li mhux se tmut qatt. Jien kont miegħu ftit sigħat qabel li miet, naħseb laqas għaddit sigħa konna qed nieħdu kafè u sakemm wasalt id-dar qaluli li Matthew miet. Ġifieri sakemm soqgħod nħallu qasad sa dar sirt naf in-news, mort l-isptar, rajt xena ta' diqa kbira, ma kontx naf x'ħan nagħmel. Kont qed nittama li kienet jew ċajta kera jew li ħajoħroġ u ħajnfaqa' jitħaq jew xi ħaġa, ma sfortunatament ġara li ġara.